Fl-istess ġurnata li ħajtella Joseph Muscat il-qorti, issejħet laqgħa ta' solidarjetà ma' Muscat. Din il-laqgħa, din id-demonstrazzjoni għandha l-endorsement tiegħek? Jiena informat tajjeb, informazzjoni ta' min joqgħod fuq li fit-28 ta' Mejju il-Partit Nazzjonalista qiegħed jippjana nassa illi ma hija ħelwa xejn. L-appell tiegħi lill-poplu huwa biex iżomm il-kalma, biex ma jaqa' l-ebda provokazzjoni u jiena konvint għaliex naf tajjeb ħafna lil Dr. Joseph Muscat ħdimt miegħu għal numru ta' snin u naf x'jaħseb illi bħal ma waqa' qatt għandna sess li l-Partit Nazzjonalista prova jagħmillu tul medda ta' snin mu se jħalli lil ħadd li għal din in-nassa. F'liema sens nassa ġifieri il-laqgħa nnifisha? Evidenti il-Partit Nazzjonalista evidenti li qata' qalbu mill-linji di manifest elettorali u l-unika manifest elettorali li għandu għal din il-kampanja jikkonsisti f'din l-inkjesta. U evidenti wkoll li l-aħħar tama li fadallu l-Partit Nazzjonalista biex minn għalih jerġa' jibda triq lura lejn hawnhekk hija li jipprovoka tensjonijiet u għalhekk dik hija nassa mill-aktar kera mhux tab xejn nifhem aktar aħjar illum il-ġurnata id-diskors ta' l-oppożizzjoni meta titħadded dwar it-tmeninijiet qegħdin jerġgħu jużaw tattiċi illi jużaw f'dawk iż-żminijiet u għalhekk nibqa' nappella l-kalma biex ħadd ma jaqa' l-provokazzjoni konvint li Dr. Muscat se jkun qed jibgħat dak l-istess messaġġ.